il-Partit Nazzjonalista qed insejħulek biex dik il-bidla issa nagħmluha flimkien. Imma l-bidla tibda minnek. Inti trid tkun il-bidla. Ejjew il-koll flimkien nkunu il-bidla li dan il-pajjiż li int li jien irridu u nħossu li hemm bżonn illi jkun hemm. Dikjarazzjoni ċara mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'intervista illi saritlu fuq Net FM. Bernard Grech qal li l-eks Prim Ministru Joseph Muscat diġà tilef il-kredibilità kollha hekk kif hu ikkawża ħafna ħsara reputazzjoni ta' pajjiżna u llum ma jistax ikun li jibqa' parti mill-preżent. Huwa żied li l-problema hi li Robert Abela ma jistax jinqata' minn Muscat u qed jibqa' jiġi kontrollat minnu. In-nies għandhom bżonn tama ġdida u dik it-tama żgur la jista' jtilhom Joseph Muscat u lanqas jista' jtilhom is-sostitut tiegħu illi għadu imexxi il-kontinwità tiegħu. Dwar l-għoli tal-ħajja, Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista se jkun qiegħed hemm biex jara li kulħadd jimxi l quddiem u ħadd ma jibqa' lura. Bil-mod kif aħna rridu nagħmlu politika, kif ħankun qegħdin niddiżinjaw l-ekonomija, kif se nkun qegħdin anke naraw li mhux biss il-benefiċċji, imma anke l-iskemi li nkun qegħdin noħorġu minn żmien għal żmien, se nagħtu każ illi inti timxi l qudiem kun xi tkun il-qagħda ekonomika tiegħek. Dwar l-iżvilupp massix ta' Marsa Skala, l-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li fil-waqt li l-iżvilupp sostenibbli huwa neċessarju ma nistgħux intejbu l-qagħda ta' xi wħud u neqirdu l-qagħda ta' oħrajn. Iżda l-Prim Ministru Robert Abela dan ma jgħodx kif diġà huwa deċiż u jidher ċar li mhux se jmur lura minn din id-deċiżjoni. Partit Nazzjonalista immexxi minni qiegħed hemm biex ikun tarka mhux biss għan-nies Skalin, mhux biss għal-residenti Skalin, imma wkoll għall-poplu Malti u Awċi kollu. Illum Marsa Skala għada lokalità oħra. Ma nistawx inħallu persuni, individwi, 4 min-nies jaħtfu kullum kien askapitu tal-popolazzjoni, askapitu tan-nies tal-lokal. Bernard Grech tkellem ukoll dwar il-mod kif qed joperaw ir-rati f'pajjiżna b'nuqqas ta' spazju u riżorsi b'Ministru tal-Ġustizzja illi falla għax is-sitwazzjoni fil-qasam tal-ġustizzja baqgħet sejra għall-art. Dwar l-edukazzjoni, Bernard Grech qal li għandna Prim Ministru li qed jippjana għall-elezzjoni iktar minn qed jippjana għall-futur ta' wliedna. Dan kif l-edukaturi għadhom ma jafux kif se jkunu qegħdin joperaw fis-sena skolastika ġdida u dan kollu qed joħloq ħafna inċertezza. Jekk verament dan il-gvern jinteressah mit-tfal tagħna, jinteressah miż-żgħażagħ tagħna, jinteressah minn pajjiżna, mill-istudenti tagħna li huma l-futur post oħrajn anki ta' pajjiżna, kif huma żgħażagħ kollha ta' pajjiżna, irid ikollna allura Ministru tal-Edukazzjoni illi ma tibqax titratini u tgħidilna biċ-ċar millum x'se jkun il-pjan. Marja Franca Lanza, Net News.